Kważi 60% tal-kumpaniji internazzjonali qed joperaw f'pajjiżna jemmnu li Malta hija attrajenti għall-investiment b'dirett barrani lejha. Dan ħareġ mit-18 il-edizzjoni tal-istħarriġ annwali tal-EY li analizza kemm jattira kumpaniji leħ pajjiżna u jfisser li kien hemm żieda ta' 21% meta mqabbel mal-istħarriġ tas-sena li għaddiet. Ir-rapport tal-EY jgħid li l-fiduċja tal-kumpaniji f'Malta kibret b'din ir-rata minħabba l-irkupru mill-pandemija u hekk kif Malta tneħħiet mill-lista l-griża tal-FATF. F'dan l-istħarriġ ħareġ li raġunijiet għaliex in-negozji internazzjonali għandhom fiduċja li jinvestu huma l-istabilità li gawdi pajjiżna u anke l-infrastruttura tat-telekomunikazzjoni li għandu. Mill-istħarriġ ħareġ ukoll li f'sena kien hemm żieda ta' 14% f'dawk il-kumpaniji li qalu li Malta hija attrajenti minħabba l-istabilità u trasparenza politika u legali. Intant huma biss 5% minn dawk li wieġbu li jemmnu li l-biżijiet li tiġġib magħha il-gwerra fl-Ukrajna se jnaqsu il-fiduċja tal-kumpaniji milli jinvestu f'pajjiżna fis-snin li ġejjin. Barra minn hekk kważi 70% tal-kumpaniji internazzjonali li jinvestow u fetħu n-negozji tagħhom f'pajjiżna matul din is-sena jemmnu li għandhom futur f'Malta. Minkejja il-pandemija globali u l-isfidi internazzjonali bla preċedent li għaddejjin bħalissa, kważi nofs il-kumpaniji li wieġbu f'dan l-istħarriġ qalu li se jkomplu jkabbru l-operat tagħhom fis-sena li ġejja. Dan ifisser żieda ta' 7% meta mqabbel mal-istħarriġ ta' sena ilu. Minn dan l-istħarriġ ħarġu wkoll il-fatturi li n-negozji jieħdu in konsiderazzjoni għaliex għandhom jespandu fis-sena li ġejja. Fost dawn hemm l-istabilità politika, il-kwalità tal-ħajja u l-ħiliet tal-ħaddiema f'pajjiżna. Aktar minn kwarta dawk li qalu li se jkabbru l-operat tagħhom f'pajjiżna qalu se jagħmlu dan minħabba li l-gvern qed jgħin biex iżomm il-prezzijiet tal-enerġija u l-fjuwil stabbli. Jirriżulta wkoll il-maġġoranza l-kumpaniji qalu li l-lista l-griża ftit li xejn għamlet differenza fl-operat tagħhom. Dwar il-ħiliet dan l-istħarriġ jgħid li fi żmien sena kien hemm żieda ta' 25% fil-kumpaniji li komplew iżidu l-ħaddiema. B'kollox 58% tal-kumpaniji li ħaddu sehem f'dan l-istħarriġ qalu li żidu l-ħaddiema magħhom. Is-suġġett tas-sostenibilità huwa importanti għan-negozji f'pajjiżna, tant li 4 minn kull 5 kumpaniji li pparteċipaw f'dan l-istħarriġ qalu li dan is-suġġett huwa importanti għalihom. Dwar it-triq il quddiem, ir-rapport tal-EY jgħid li l-investituri jemmnu li fi żmien 5 snin it-turiżmu, l-iGaming, l-intelligenza artifiċjali u l-avjazzjoni se jkunu s-setturi ewlenin tan-negozju f'pajjiżna. Fis-settur tal-avjazzjoni kien hemm żieda ta' 7% meta mqabbel mal-istħarriġ tas-sena li għaddiet. L-istħarriġ tal-EY jgħid ukoll li biex pajjiżna jibqa' kompetittiv fi żmien li ġej, l-edukazzjoni u l-iżvilupp tal-ħiliet huma l-aktar kruċjali.